Pupazzi magħmulin minn materjali differenti, kuluri u sfin. Din hija l-atmosfera vibranti li se tinħoloq fl-Arb għat-tieni edizzjoni tal-Gozo International Puppet Festival fit-tmiem il-ġimgħa. Il-pjazza taż-żjara tal-Madonna fil-qalba tar-Raħal se timtela b'teatru tat-triq u diversi workshops għall-pubbliku. Fost l-attrazzjonijiet ewlenin Żgugina, l-ewwel pupa għolja 6 metri li jinbniet fil-Gżejjer Maltin u li se tirrakkonta l-leġġenda ta' San Dimitri tal-Arb li titratta l-istorja ta' Armla li bina inħataf mill-Kursari. Apparti Żgugina inħolqot ukoll Fatima, pupa ta' 4 metri. Din tejjed biex turi solidarjetà ma' dawk l-ommijiet li tilfu lil uliedhom, partikolarment f'Gaza. Il-festival se jinkludi divertiment live, ikel tradizzjonali Malti u opportunità biex wieħed jakkwista l-pupazzi. Fit-tnedija tal-festival il-Ministru Għawdex Clint Camilleri qal li l-Gozo International Puppet Festival juri biċ-ċar li Għawdex hija gżira ħajja fl-arti u l-kultura li tattira t-turiżmu is-sena kollha.